it-tfal u l-ġenituri apprezzaw dak l-ispazju. Inti il-fatt jiena di xi ħaġa vera għal qalbi. Il-fatt li min jgħallmu il-mit huwa teacher ta' reliġjon kattolika u teacher ta' drama. Għax l-idea kienet li nippruvaw li permezz ta' dal-ispazju wkoll anke noħolqu forum theater minnu. Għax ovvjament il-forum theater jista' joħroġ ħafna il-mod kif nistgħu nimxu fl-imkien. Tista' tispjega ta' x'inhu forum theater data qed nitkellmu fuq Boal. Eżatt, fuq Boal. It-tfal link ta' Boal mbagħad fid-deskrizzjoni ħalli nies ikun nistgħu. Huwa żvilupp għax da ovvjament tinsiex il-mit beda fi żmien ta' pandemija. Ilu sentej. Allora ovvjament il-kuntatt kien daqsxejn ristrett. Ġudija xi ħaġa li xtaqna niżviluppaw iżjed. Imma li huwa interessanti illi għandek it-t-shirt tal-reġi qed jgħalmu. Which means illi jekk it-tfal qed waswhomkom li jafu il-punto di partenza ta' dat teacher x'inhi, jekk iħossuhom komdi li qed jarfu x'inhi l-identità tat-teacher tagħhom. Huma jarfu l-identità tagħhom, we are both proud of our identity, yet we speak to each other. B'tali mod li kien hemm tfal, John, kien hemm tfal, illi mbagħad fil-lezzjoni ta' religion, xorta ddeċidew li jitlu mhux biex nikkonvertuhom ta' dika Alla ħares. We're not here to convert each other, we're here to speak to each other. Wow, that's a lot to process and many avenues. Fuq di tal-konverżjoni, Pero, miex parti mill-lan tal-Knisja u koll li kunem evangelization? Evangelization miex konfer, fis-sens. Għana maħnix fi żmien l-Inkwiżizzjoni. Taf kif biex ngħidlek li inti li sir kattoliku jew sir prattikanti jew whatever, taf kif naqsmek fit-tnej? Le, m'iniex qed ngħid. Le. Li hemm xi ħaġa abbużiva fiha. Qed inkun grotesk. Jekk xejn jiena ħanajx dak li nemmen jien by bearing witness. Li nkun xieda ta' dak li nemmen jien. Biex kemm jista' jkun dak li nemmen u dak li nagħmel ikunu konsonanti. Taf kif? Issa, l-iskop mhuwiex illi jiena Musulman, Hindu jew whatever it is, nipprova nikkonvinċi ħeżir bħali. Dik hija għażla personali tal-persuna. Imma m'għandix tkun għażla li aħna nitkellmu flimkien, li aħna nifhmu li xulxin, x'jista' inkun għamilt vjaġġ jien, ikun għamel vjaġġ il-persuna l-oħra u naxlu simkien ieħor. Flimkien. Yes, understood. Mela da huwa proġett ta' identità personali, però f'kuntest komunitarju. Ekku. Ġas biex nagħmilha ċara, skużanu. Biex nagħmilha ċara. Terġa' ma tax jiena miġnun ta' mbagħad jiena. Sorry. Daqshekk kafe għal dar-raġel. Yes, please. Niflaħ għalik ta'. Il-mara hemmhekk taqbeż għalik żgur. Kompli. Biex nagħmilha ċara x'kien hemm min għax ovvjament tista' timmaġna kien hemm nies jivvintaw li min jafx qed nagħmlu taf kif u l-antikristi kollha naħseb niżlu li qed nippruvaw nagħmlu. Pereżempju l-lezzjoni ta' reliġjon ma msejnihomx hemm baqgħu. Fil-fatt dik kienet il-mistoqsija li misreġa'. Mela, tlaqna?